Kif naraw spiss fuq l-internet, u llum anke fi djarna, għandna teknoloġiji imsejħa intelligenti li kapaċi jitgħallmu, jirraġunaw u saħansitra jieħdu deċiżjoni. Xtaqt li nimxi sant il-professur Alexej Dingley li jirriċerka l-intelligenza artifiċjali għax nixtieq niddiskuti dan is-suġġett u l-komplikazzjonijiet li ġib miegħu. Prof. Dingley, nafu li waħda mill-funzjonijiet ta' moħħ il-bniedem hija l-abilità li jieħu deċiżjoni. Il-magni jistgħu jieħdu deċiżjoni. Iva, mhux biss il-magni jistgħu jieħdu deċiżjoni, imma attwalment jieħdu deċiżjonijiet. Ġifieri jekk naraw naqra l-ħajja tagħna wkoll anke llum, naf xi ħaġa sempliċi pereżempju l-arloġġ li għandi fuqi. Pereżempju fuq għandu l-alarm, meta jkollix appuntament jaqbad u jibda jivvibrate biex jiena ninduna. Jiċċekkja wkoll qalbi. Tajjeb jew kemm nimxi, tajjeb u jafżani ma nimxiex biżejjed. Xi ħaġa żgħira li nsibu f'kważi f'kull dar illum huwa forn. Tajjeb ħafna mill-fran moderni llum il-ġurnata mhux biss tista' tgħidilhom sassajjar imma jiddeċidu huma kemm trid nar biex issir dik il-ħaġa. Però mixjin ukoll lej fażi fej issa mhux biss il-kwistjoni tagħna huwa jekk mhux se tinħaraq lit-tiġiġa jew le fil-forn, imma affarijiet ħafna iktar serji minn hekk. Pereżempju karozzi li suqu waħedhom. Jekk jien ħanitla fuq karozza u di ħatħodni minn post tal-ieħor, kemm sa nafda il-karozza? Kemm sa nafda li di mhux se jkollha accident jew li ħajrnexxiela twassalni fil-ħin? Dawn huma considerations serji ħafna li rridu nagħmlu fis-snin li ġejjin. Mela qegħdin nitkellmu fuq magni intelligenti, dik li ngħidula artificial intelligence jew intelligenza artifiċjali. Ma propjament x'inhi di? L-intelligenza artifiċjali kif tajt ukoll isimha hija magħmula minn ġiex kelmiet, waħda intelligenza u l-oħra artifiċjali. Issa x'inhi l-intelligenza? Tajjeb hemm ħafna teoriji, biss ħafna drabi li nagħmlu aħna nqabbluha ma' dak li aħna nqisuh bħala intelligenti. U fil-fatt fost l-annimali intelligenti l-iktar intelligenti li nafu huwa l-bniedem. Mela x'inhuma dawk il-funzjonijiet li l-bniedem jista' jagħmel li għalina nqisuh intelligenti? Pereżempju, jitkellem, jew forsi jaħseb. Tajjeb, mela hekk aħna nistgħu nirreplikaw il-kliem jew il-ħsieb jew affarijiet oħra. Tajjeb fuq magna aħna nqisu li dik il-magna hija magna intelligenti. Tajjeb, issa il-kelma AI għandha wkoll kelma artifiċjali, jiġifieri li aħna qed nirreplikaw dik il-funzjoni fuq il-magna. U kif żviluppa dan kollu? Żviluppa f'dal aħħar 70 sena pratikament minn wara t-tieni gwerra dinjija. Meta wara t-tieni gwerra dinjija, ovvjament in-nies bdew jifhmu l-importanza tal-computers. Bdew saqsu lilhom infushom imma nistgħu nagħmlu affarijiet oħra b'daw il-computers u bekk ġejna għas-settur tal-artificial intelligence. Li għamlu wkoll in-nies huwa li bdew ifittxu lejn l-element ukoll tan-natura biex jieħdu ispirazzjoni. Tajjeb, pereżempju, teknik li hija tintuża ħafna hija dik ngħidula genetic algorithms. Din hija programm li bbażat fuq it-teorija tal-evoluzzjoni. Nasab kulħadd jaf il-Charles Darwin u t-teorija tiegħu li aħna evolvejna minn annimali oħra. L-istess ħaġa dil ħaġa, però nużawha wkoll issa għall-computers. Tajjeb, u biha jirnexxinna nsolvu ħafna mill-problemi. Mela ħafna drabi l-AI iħares lin-natura, tajjeb l-elementi tagħha, forsi n-naħal pereżempju, tajjeb jew il-moħħ tal-bniedem ukoll, u jislet minnhom idejat li nistgħu nużawhom issa fuq il-computers. Tidher illi se jinsibu għajnuna kbira minn l-iżvilupp tal-AI, imma nistgħu nsibu tfixkil? Tista' ssib ġiex affarijiet, d-dinja xabla taqta' ġiex naħat bħal kollox. Tista' tintuża l-affarijiet tajjeb u tista' tintuża l-affarijiet inqas tajbin. Pereżempju, computer vision. Computer vision huwa meta l-computer ikun qed iħares u jinterpreta dak li hemm għaddej. Di pereżempju tintuża ħafna man nies anzjani, nies li forsi jgħixu waħedhom, immaġinaw inti f'nofs tal-lejl qomt u waqgħet mal-art tajjeb. Il-computer jista' jinduna, mhux biss jinduna, manka jkellmek, jipprova jarek ġralek xi ħaġa u jekk inti ma tkellmux lura jafża l-xeqraba minn tiegħek. Hemm ukoll kwistjoni ta' armamenti pereżempju, tajjeb li armamenti jistgħu jintużaw llum il-famużi drones jintbagħtu minn pajjiż għal ieħor, jibbombardjaw pajjiż għal ieħor u da kollox awtomatikament. Tajjeb jiġifieri da kollox għandu t-tajjeb u l-ħażin tiegħu. Ovvjament kif tużad it-teknoloġija, però naħseb in ġenerali dit-teknoloġija importanti ħafna u ħadd tagħmel ħafna ġid lid-dinja kollha. Però se tqajjem ukoll problemi etiċi. Iva, problemi etiċi ħajsiru żgur. Ġifieri kif għamilt taċċenna leħ l-ewwel ukoll, dit-teknoloġija tista' tirreplika s-sensi tal-bniedem. Tajjeb, mela la darba aħna jirnexxinna nirreplikaw dawk is-sensi tal-bniedem. Tajjeb, jirnexxinna wkoll nagħmlu robots li huma simili għalina. Tajjeb, u mbagħad se jiġri hemmhekk meta ikonna problema biex niddistingwixxu bejn bniedem u robot. X'jiġri jekk pereżempju daw ir-robots isiru jħobbuna. Tajjeb, hekk kif kelb iħobbok,
Tajjeb, tista' taqbad inti u tajt tara ħammur holiday ħanitfih, tista' tikament titfih, minnaħa l-oħra jekk inti ssir tħobbu. Tajjeb, x'inhu d-dmiriet tiegħek lej din il-ħaġa. Jien naf immaġina pereżempju kwistjoni ta' mħallef. Tajjeb, inti ħataċċetta li jkollok imħallef li huwa robot. Tajjeb, da mhux se jkollu, mhux se jħoss għal dak il-bniedem li hemm qudiemu, mhux se jara l-istorja ta' wara dak il-bniedem, ma da ħajaqta sentenza purament skont il-liġi. L-istess fuq il-karozzi li suqu waħedhom. Tajjeb, ħanafdawhom issa, jekk inti għandek kwistjoni etika bħal pereżempju hemm accident, taf li ħajsir l-accident, imma l-option tiegħek huwa jew li jmut dak ta' ġol karozza, jew ħattajjar dak li hemm fit-triq, il-min ħatażel. Qed nippruvaw nirreplikaw nikkupjaw moħħ il-bniedem mill-aħjar li nistgħu. Nistgħu naslu xi darba li nikkupjaw kompletament, nirreplikaw moħħ il-bniedem. Bil-mod li hemmhekk mixin, ġifieri llum il-ġurnata wkoll hemm teknoloġiji li huma bbażati fuq moħħ il-bniedem. Pereżempju, waħda minnhom hija neural networks. Neural networks huma proprju jaħdem skont kif jaħdem moħħ il-bniedem. Ovvjament mhux eżatt, għax għadda ma nafux eżatt kif jaħdem moħħ il-bniedem, imma dak li nafu s'issa. Hemm techniques oħra ġodda li proprju ġew żviluppati f'dawn l-aħħar xahar snin jisimhom deep learning. Fej dawn iktar qed jirreplikaw dak li hemm f'moħħ il-bniedem. U tant qed jirreplikaw tajjeb li f'ċertu competitions daw qed jaqbżu wkoll dak li kapaċi jagħmel il-bniedem. Ġifieri aħna l-hemmhekk mixin, biss ovvjament tant għadna ma nafux biżżejjed illi għad fadlilna ħafna żmien ta' riċerka biex naslu semmek. X'inhu l-kontribut tal-AI fuq sma oħra ta' riċerka? Ejja, l-kontribut tal-AI huwa ħafna. Tista' tgħid l-AI jmiss kważi ma' kollox. Jekk nistantik ġi eżempji żgħar ħafna, waħdu fil-kamp mediku, tajjeb fej ħafna drabi l-AI jiġbor l-informazzjoni ta' ħafna pazjenti, tajjeb, mbagħad inti meta jkollok ħafna informazzjoni taddija lil dawn l-algorithms, lil dawn il-programmi, tajjeb huma joħorġu ċertu informazzjoni utli ħafna r-riċerka li għenet anke fil-passat biex ġew skopruti mediċinali ġodda. Ħaġa oħra wkoll, pereżempju anke proġett li għandna hekk huwa fejn għandu x'jaqsam fuq scale. Tajjeb, jiġifieri aħna niżviluppaw lob li juża l-AI u dan il-lob qed jgħin it-tfal jitalmu. Tajjeb, pereżempju proġett partikolari qed jgħin it-tfal illi tilqu mill-iskola qabel dawk li nsejħulhom early school leavers. L-idea li biex kemm jista' jkun nippruvaw nżommhom fis-sistema edukattiva. Ġi kif tista' tara l-AI tista' tgħid imiss mal-ħajja tagħna kollha kemm hi u iktar ma jgħaddi żmien iktar se jsir importanti. Nirringrazzja.